Ovvjament ngħidilhom l-ewwel nett hija xi ħaġa li l-bniedem needs to humble himself, jaċċetta li għandu problema u jħabbat il-bib u jsib lajnuna. Di hija droga, hija pjaċir artifiċjali, hija xi ħaġa li tfallik kompletament minn kulat, mhux biss tkisser lilek imma wkoll tkisser il ta' madwarek, jiġifieri huwa xi ħaġa tajba li tieħu deċiżjoni li tibdel ħajtek għall-aħjar. Ex-footballer Miguel Mifsud li tem suċċess il-maratona ta' 100 km madwar il-kosta ta' Malta bris il-Caritas. Messaġġ li għadda lil dawk kollha li bħalissa jinsabu maħkuma mill-vizzju ta' droga. Rrid iwassal messaġġ li at the end of the tunnel there's light. Miguel Mifsud li hu stess kien resident fil-programm tal-Caritas għalli din l-organizzazzjoni hija marbuta ħafna ma' qalbu għax hija t-tieni dar tiegħu li għenet kemm lilu kif ukoll lill-familja tiegħu. Miguel Mifsud li issa ilu numru ta' snin clean spjega li qatt ma għandek taqta' qalbek u anka jekk terġa' taqa' ma jkun ġara xejn għax tista' dejjem terġa' tqum fuq saqajk. Il-bib tal-Caritas ħabbattu 4 darbiet, jiġifieri dejjem fetħuli, dejjem laqgħuni, dejjem tawni lajnuna u prattikalment bekketlek il-Caritas hija parti minni u it's my second home għax il-Caritas dejjem għenitni. Stqar li l-jum tal-ħadd kien jum mill-isbaħ fejn fih iltaqa' ma' ħafna atleti differenti kif ukoll ħbieb li kien ilu ma jara. Għallu koll li kull 20 kilometru kien hemm persuni jistennewh u li dan kien ta' kuraġġ kbir għalih. Ħassejtni onorat ħafna li dak it-training kollu li jiena u s-sagrifiċċji u d-disciplina u l-commitment waslu biex jiena nagħmel dan irnexxieli nagħmel il-100 kilometru li fil-verità mhix xi ħaġa faċli, però b'ħafna dedikazzjoni u determinazzjoni wasalt. Miguel Mifsud li huwa bniedem sportiv u li kien involut fix-xena tal-futbol fil-passat spjega li l-attività fiżika iżommok il-bot mid-droga. L-isport jiena tani identità tiegħi ġdida fejn għandi commitment ieħor u għandi xi ħaġa li kuljum għandi goals li rrid naħdem għalihom u bekk kont tista' tqassam iktar il-ġurnata aħjar flok tgħid qatt bil-qiegħda fuq nara t-television tgħid huwa xi ħaġa li qed iżommok healthy. Marija Borċ, għal Net News.